B'investiment ta' madwar 120,000 euro ġie rrestawrat l-organi fil-Bażilika tal-Arb f'Għawdex li għandu storja li tmur lura aktar minn 100 sena. 80% tal-fondi li ntużaw f'dan ir-restawr ġejjin mill-Unjoni Ewropea. Permezz ta' dan restawr illi sar mill-Assoċjazzjoni Kura illi fiħdan id-Djoċesi ta' Għawdex matul is-snin ħdimna fuqha, qegħdin narawh mhux biss inkunu nistgħu ngawduh illum, imma wkoll sejrin narawh li inħalluh għal ta' warajna. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri tkellem dwar l-importanza li jiġi mħares il-wirt ta' pajjiżna u rringrazzja l-volontira li offrew ħinhom għal dan il-proġett. Dawn it-teżori, apparti li ingawduhom kif gawdajnihom fil-passat, irridu naraw li jibqgħu li jkunu tal-ogħla livell sabiex propju nibqgħu ingawdu minnhom. Għal daqstant din l-inizjattiva anke permezz ta' fondi Ewropej qegħdin naraw li propju dawn l-istess fondi jintużaw sabiex fl-aħħar mill-aħħar nagħtu prodott mill-aqwa fil-lokalitajiet tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi sostna li dan huwa parti minn proġetti kbar madwar Malta u Għawdex fejn qed jiġi msaħħaħ il-portafol kulturali li toffri Malta lit-turisti. Permezz ta' ħidma li qiegħda ssir qed jirnexxielna nużaw fondi tal-Unjoni Ewropea biex inkomplu narrikixxu l-wirt storiku li għandna ġewwa Gżira ta' Għawdex.